Se tibda ħidma biex fit-toroq jibda jsir it-testjar għall-arrieda għad-droga fuq ix-xufiera. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġiet imnedija l-politika nazzjonali dwar id-droga li se tkopri l-perjodu bell-2023 l-2033. Wara ġimgħat ta' konsultazzjoni pubblika fosthom anke ma' qdiet li jaħdmu kontra l-vizzju ta' droga, il-Gvern ippreżenta triq il quddiem fil-ġlieda kontra is-sustanzi illegali. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon għal il-messaġġ ewlieni f'dan kollu huwa li aħna maħniex hawn biex niġġudikaw lil dawk bil-vizzju ta' droga iżda qegħdin hemm biex ngħinu. Punt ta' drug driving kien l-iktar wieħed li anke fil-konsultazzjoni pubblika l-iktar wieħed titkellem dwaru l-pubbliku hemm barra. Huwa xi ħaġa li nħarsu lejha b'mod attiv, ovvjament se tinvolvi ħidma interministerjali sew aħna bħala riabilitazzjoni mbagħad għandek l-aspett ta' ġustizzja, għandek l-aspett tal-Ministeru tal-Intern, imma nassiguraw li iva għaliex li għandna jkollna toroq tagħna iktar siguri jekk tkollna problemi min qed isuq taħt l-effett ta' droga rridu nħarsu lejha. Li testjara droga fuq ix-xufiera huwa punt wieħed minn ħafna li hemm fid-dokument ġdid imħejji minn esperti fil-qasam biex pajjiżna jonqsu l-użu u traffikar ta' droga. Fil-fatt l-espert fil-qasam u membru fil-Bord Nazzjonali għall-Vizzji Manuel Ġellel għalli din il-politika ġdida qed taġġorna għar-realtajiet tal-lum. Dan fil-waqt li spjega fuq ix inhu mibni dan id-dokument. Tmiss fuq il-setturi kollha li huma importanti, partikolarment għandek section dedikata interament għal dak li ngħidu l-supply reduction, jiġifieri fejn jkun hemm bżonn ta' aktar enforcement, hemm aċċenn ovvjament għal zero tolerance fejn jidħol traffikar, imma fl-istess ħin imbagħad ikun hemm iktar possibbiltajiet fejn persuna li tkun issipruħa bi problemi relatati mal-użu tad droga issib aktar għajnuna milli affarijiet oħra. Ġellel saħaq ukoll kif quddiem dan kollu hemm id-dinjità tal-persuni li jaqgħu fil-vizzju ta' droga u għalhekk ġie inkluż ukoll element soċjali fosthom fejn jidħlu s-saħħa u s-saħħa mentali. Iswed fuq l-abjad id-dokument jgħid li l-pass li jmiss għandu jkun li tissaħħaħ il-koordinazzjoni bejn dawk responsabbli mill-infurzar f'pajjiżna u anke li tissaħħaħ il-kollaborazzjoni mal-Europol u entitajiet u awtoritajiet internazzjonali. Il-Gvern qal li lan ewlieni tiegħu huwa li naqqas l-użu ta' droga, partikolarment fost il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar. Dan fil-waqt li jkompli jipprovdi trattament effettiv u programmi ta' riabilitazzjoni lil dawk fil-vizzju u anke jippromuovi l-integrazzjoni soċjali. Min-naħa l-oħra sara ċen fuq l-importanza li l-pubbliku anke permezz ta' kampanji differenti jiġi provdud b'informazzjoni fatwali fuq il-periklu u l-ħażin ta' droga.